Fl-aħħar jiem li t-leminija ta' Chris Fern, Carmen Chantar, xedet dwar l-allegazzjonijiet li ħarġu fil-konfront tagħha matul ix-xahar li għadda. Dan hekk kif it-Times qed tirrapporta li Chantar xedet fl-inkjesta maġisterjali li qed tinvestiga l-konċessjoni ta' 3 sptarijiet mogħtija mill-Gvern Laburista lil Vital u Stewart Healthcare. Carmen Chantar kienet issospendiet li l-annifisa mill-kariga ta' kap esekuttiv tal-FMS u ċaħdet l-allegazzjonijiet li ħarġu mir-rapport fil-medja tal-Pakistan illi hi aċċettat 443,500 euro minn Gozo International Medicare Limited li tifforma parti mill-grupp VGH. Carmen Chantar qalet li x-xhieda tagħha hija l-ewwel pass sabiex tnaddaf isimha filwaqt li sostniet li issa qed tistenna li ssir ġustizzja magħha huma dawk kollha involuti f'dan l-allegat frame-up. Wara li ħarġu dawn l-allegazzjonijiet li fi kliem Chantar twettqu bilan li jkissru r-reputazzjoni tad-Deputat Prim Ministru Chris Fern, i kienet bagħtet ittra lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà sabiex jinvestiga l-allegazzjonijiet. Filwaqt li xi jiem wara reġgħet bagħtet ittra oħra lill-Kummissarju titlob jinvestiga l-allegazzjonijiet fil-konfront tagħha b'mod immedjat sabiex jinqabdu dawk li jirreferit għalihom bħala l-forzi ta' dlamijiet illi kienu l-moħħ wara dak kollu li ħareġ. Carmen Chantar resqet ukoll rikors fejn talbet li tixhed dwar l-allegazzjonijiet fil-konfront tagħha, xi ħaġa li issa kellha l-opportunità li tagħmel. Dwar dan kollu fl-aħħar ġranet Net News bat email lil Carmen Chantar fejn staqsek il-Kummissarju tal-Pulizija ħax passi dwar dawn l-allegazzjonijiet serjissimi fil-konfront tagħha. Iżda Chantar beqgħet ma weġbitx.